ħafna jġudikawni eżatt kif jarawni b'xari dredjati isuni bħala bniedem maħmuġ użmattat vagabond ġanki jew tifel strattat stereotip jew kemm trid fuq dawn il-gżejjer jekk nibda ma nispiċċa qatt bl-istejjer jinser nieqaf biss meta inkum mejjed nassiguralek li dawn mhumiex frejjef min ma jaqbilx jista' jmur jitnejjek per inxu jkun naf xi żopp itpejjeb jew forsi tandrajt li qas qed tagħti każ ta' dak li qiegħed ngħid jiena deċifrajt il-kodiċi ta' triq isma' minni xi kultant taħjar iskiet billi daħli l-bżieq ma' ċerti nies li bemilhom biss ġa missew il-qiegħed kieku kienu ma tix tiklimni fil-verità ma joqgħodux flimkien tal-emuża l-arbil u l-misien u minn dik il-raħta tkompli daħli żmien kieku kienu ma tix tiklimni fil-verità ma joqgħodux flimkien tal-emuża l-arbil u l-misien u minn dik il-raħta tkompli daħli żmien. Tipprova tilaba tal-innoċenti u tispiċċa tbati il-konsegwenzi ħaġa evidenti ħex tippretendi n-esperimenta stili differenti u xorta waħda nibqa' indipendenti nżomm moħħi miftuħ blajnuna tas-sensi mur kontra l-mewġ u l-elementi kull meta nesprimi daw is-sentimenti krajm huwa lirikalment persistenti janalizza l-lirika sewwa taħt il-lenti MC violenti għalhekk jaqbilkom toqgħodu attenti għal ċerti suġġetti li ta' kuljum naqlaw nirremetti miegħi għandi li tanaj fuq l-istrumenti producer bil-bajt intelligenti din kollaborazzjoni bla preċedenti